Din hija Doris Kakija, Matthew, ġuvni ta' 24 sena b'diżabilità permanenti. L-isfidi li tiffaċċja f'ħajjitha minħabba l-kundizzjoni ta' bina huma kbar ħafna. Ħajjitha hija dipendenti fuq bina u 24 siegħa kuljum tiddedika ħinijiet twal tieħu ħsiebu u tara x'inhuma l-bżonnijiet tiegħu. Għax dan mill-4 ta' filgħodu, għaddej non-stop għax daqshekk kmieni. Orajt jorqod kmieni. Imma il-problema jiġifieri li int once li qamu ma tistax tibqa' laqqasek ma tiflaħx, ġifieri ma tistax tibqa' d-dejja. Sad-9 ta' Marzu li għadda Doris flimkien ma' diversi ġenituri oħra ta' persuni b'diżabilità kienu jgawdu minn servizz għall-Aġenzija Support li permezz tiegħu persuna speċjalizzata kienet tieħu ħsieb lil bina għal 4 sigħat fil-ġimgħa. Kienu jiġu darbtejn jew darba fil-ġimgħa jew noħu 4 sigħat straight jew satej. Dal-aħħar ġifieri kienet tajnuna kbira li għax kelli affarijiet personali ta' saħħti u kelli bżonnhom iżjed. Iżda l-aħħar darba li iben Doris gawda minn dan is-servizz kien fil-ġimgħa ta' qabel id-9 ta' Marzu. Minn dakinhar l-hawn il-kopja Kakija spiċċat mingħajr persuna li kienet tieħu ħsieb lil binhom għal 4 sigħat fil-ġimgħa. Imma li ġaraw mill-elezzjoni law ma ġewx iżjed. Kull darba nċempe ta' jgħiduli għax għadna wara l-elezzjoni għadna ma rranġajniex ġifieri ħanaraw kif se nkunu, u mbagħad għax qatt m'għandniex waħda li tiġi wara Matthew, ma' Matthew, illa għaliex li kien lu qabel spiċċat. Issa dil-ġimgħa reġgħet qalt li, insomma mhux il-ġimgħa l-oħra qalt li speċi nkellmu kaħna nċemplulek u s'issadni ma smajt xejn. Is-Sinjura Kakija tinsab inkwetata għaliex issa li dieħel is-sajf bina jqatta' ħafna aktar sigħat id-dar għaliex ikun bil-vaganzi. Ħatkun iżgħet problema fis-sajf għax għalmenu ngħid nistrieħ dawk l-4 sigħat. Anzi sas-sena l-oħra kienu anke jniżluh fil-pool tar-razzett ta' ħbiberija tieħdu jew hemmhekk għax għandu bżonnhom anke u exercises u qed ngħidlek kienet tkun tajba ħafna ġifieri li nieħdu da support. Minkejja li huma 4 sigħat biss fil-ġimgħa, għal koppja Kakija kienu jkunu 4 sigħat kruċjali għaliex kienu jagħmlu ħafna xogħol li llum il-ġurnata ma jistgħux jagħmluh. Għalina tfisser ħafna, illa għaliex jiena għandel ma tantx nista' issa u għalmenu mmur mar-raġel nagħmlu x-xirja tagħna għalmenu darba fil-ġimgħa u kont nużaha għalhekk jew naf għandi xi ħaġa għand it-tabib jew xi ħaġa niftija magħha speċi kont li isma' tiġi l-erba' jew tiġi l-ħamis u kont nużah għal dak l-għan ġifieri. L-appell ta' Doris lill-awtoritajiet u li dan is-servizz jerġa' jibda jingħata mill-aktar fis possibbli. Issa ilha ormai kważi 3 xhur u l-biċċa xogħol speċi ħanibqa' hekk li għal ħares jieqaf għax din bżonn u mhux jien biss, ġifieri hemm ħafna li kienu jużawh das-support ġifieri. Nispera li jibqa' sejjer. M'għandux jieqaf. Matthew Bonnet għal Net News.